Wara ġimgħatejn f'pajjiżna reġa' makenna l-ebda każ ġdid ta' coronavirus dan wara li saru anqas minn 900 test. Tul din il-ġimgħa kellna b'kollox 18 il-każ ġdid ta' COVID-19 u f'Malta sa' issa għandna 41 każ attiv. 12 minn dawn il-każijiet attivi qed jirċievu l-kura fl-isptarijiet, wieħed f'Mater Dei, 7 fl-isptar St. Thomas u 4 fl-isptar Boffa fil-Floriana. Pożittiv il-fatt li fl-aħħar 24 sija fiqu 3 persuni oħra. Dawn iċ-ċifri mhux qed jixxandru mill-medja tal-Partit Laburista fuq istruzzjonijiet li nataw il-ġurnalisti. Intant l-Organizzazzjoni Dinija tas-Saħħa WHO ħabbret li sal-aħħar ta' din is-sena ikun lest il-vaċċin għal kontra l-coronavirus. Sa issa ġew identifikati 3 gruppi ta' dawk li l-ewwel għandhom jingħataw dan il-vaċċin. Dawn huma il-ħaddiema frontliners fosthom il-ħaddiema tas-saħħa u l-pulizija, dawk li għandhom mard kroniku, l-anzjani u dawk li jgħixu fid-djar ta' kura u kif ukoll dawk li jgħixu f'żoni urbani imwarba. Il-WHO qed tistenna li ma' 2 biljun vaċċin se jkunu lesti sas-sena d-dieħla.